Skont l-aħħar stħarriġ li sar mill-Malta Today fil-bidu ta' din is-sena, jidher li l-kriminalità f'Malta qed tqajjem tħassib kbir fost il-poplu Malti kollu. Il-kriminalità u l-ġustizzja jinsabu fil-quċċata tal-lista ta' dawk li rispondew għal dan is-sondaġġ bi kważi 27% qalu li din hija l-kwistjoni ewlenija li qed toħloq tħassib kbir. L-iktar darba li kien hawn nies imħassbin dwar din il-problema. Dan minħabba li fl-aħħar xhur smajna b'diversi traċedji li xukjaw il-pajjiż u qajmu dubji, speċjalment fejn tidħol is-sistema tal-qrati u nuqqas ta' riżorsi fil-korp tal-pulizija. L-aħħar traġedja li ħallit li kulħadd jitkellem dwarha kienet dik ta' Pelinkaja. It-tfajla li ttajret u nqatlet mill-vettura misjuqa minn Jeremy Camilleri li kien qiegħed issuq waqt li kien taħt l-effett ta' droga. Dan il-każ seħħ fis-sigħat bikrin tal-4-18 ta' Jannar fil-Gżira, propru fil-jum ta' eluq snina. Fuqhom kulħadd baqa' jissemma wkoll il-każ ta' Sion Grek li 18-il sena wara li sfat maqtula u mormija falqa beda jinstema l-każ u l-akkużati spiċċaw biex ħarġu liberati. Ironikament tal-kontlarju ta' dak li ħareġ minn dan l-istħarriġ fl-aħħar jiem waqt li kien qiegħed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Intern infex jiftaħar li l-kriminalità naqset b'5.4%, meta fil-verità huma r-rapporti lill pulizija illi naqsu. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet ġie ppubblikat rapport illi wera kif naqas is-serq fuq medda ta' 10 snin, iżda żdiedu l-aggressjonijiet fit-toroq kif ukoll każi sedji ta' frodi. U fil-waqt li solvew ċertu omiċidi, żdiedu l-każi ta' vjolenza domestika bid-doppju mill-2012 l-hawn. Intant skont il-Malta Today wara l-kriminalità, in-nies huma nkwetati dwar il-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja li aktar kemm jgħaddi żmien aktar qed tolli rasa. b'20.2% qalu li din hija kwistjoni oħra li hemm bżonn li tiġi indirizzata. L-istħarriġ juri wkoll li 10.8% tal-poplu huwa mħasseb dwar il-problema tat-traffiku.